Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela sebaħ man-nies fir-Rabat f'attività politika bit-tema Insaħħu Malta tagħna. Wara li ltaqgħu tkellem mal-folla ta' nies li nġabret quddiem iċ-ċentru Laburista ta' din il-lokalità huwa wassal messaġġ pożittiv ta' partit fil-gvern li se jibqa' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-Prim Ministru beda d-diskors tiegħu billi b'mod ċar qal li huwa jmexxi gvern li għandu qalbu man-nies fejn jismagħhom u wara jaġixxi fuq dak li jkunu kelmuh dwaru. Dan jista' jibqa' jsir jekk in-nies għal darb'oħra jerġgħu jagħtu l-fiduċja lil Partit Laburista biex il-futur ikun sabiħ u minnu igawdi kulħadd. L-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju se jiffurmaw il-futur tal-lokalitajiet tagħna. Se jiffurmaw il-futur tal-Ewropa. Se jiffurmaw il-futur ta' pajjiżna. Kif fl-aħħar jiem reġgħu tfaċċaw l-ċuħ tal-passat fih dan il-Partit Nazzjonalista fosthom Lorenz Gonzi u Simon Busuttil, il-Prim Ministru qal li dawn moħħhom biex inessu jirkbu s-siġġu tal-poter u jreġgħu l-arloġġ lura. Jaħsbu illi l-poplu nesa l-kontijiet għolja tad-dawlu l-ilma. Jaħsbu li l-poplu nesa l-ola rata ta' qatt li kellu pajjiżna fi żmienhom. Jaħsbu li l-poplu nesa illi pajjiżna kien jiġġenera l-enerġija minn sorsi maħmuġa ta' fuels. Dak kienu ir-realtajiet ta' żmien. Dam differenza l-Gvern Laburista li fis-sfond ta' kriżi internazzjonali dejjem kien hemm man-nies u għan-nies. Tajna stabbiltà fl-enerġija, tajna stabbiltà fil-fuels, dik l-istabbiltà wednija u żammejnija u se nkomplu nżommuha. Roberta Bela qal kif Partit Laburista fil-Gvern dejjem għaddej b'ħidma sabiex jibqa' joħloq il-ġid li minnu jgawdu il-Maltin u l-Awċin kollha. Ġid li jilħaq lil ġenituri billi nsaħħulhom aktar children's allowance, ġid li jilħaq lil pensjonanti kollha tagħna biex nibqgħu nsaħħulhom il-pensjonijiet, ġid li jilħaq liż-żgħażagħ tagħna biex nibqgħu nagħtuhom iktar opportunitajiet u ninvestu fl-edukazzjoni tagħhom. Il-Prim Ministru anke fil-preżenza tal-kandidati Laburisti għall Parlament Ewropew u wħud tal-Kunsilli Lokali temm b'messaġġ ċar li rridu nibagħtu fit-8 ta' Ġunju. Erġgħu isilfuna l-fiduċja tagħkom. Ejja ħalli flimkien nibqgħu nwettqu dal-programm ta' riformi progressiv għal ġid tal-pajjiżna, għal ġid ta' kull wieħed u waħda minnkom, għal ġid taż-żgħażagħ tagħna, għal ġid tal-ħaddiema, għal ġid tas-self-employed, għal ġid tan-negozji, għal ġid tal-pensjonanti kollha tagħna, għal ġid ta' Għawdex u Malta tagħna li aħna tant inħobbu flimkien inkomplu nsaħħu Malta tagħna.